Midna l-xejn, midna l-barrani, mnejn safejn. Għal darbohra ser terġa' tittella ir-rock opera Ġensna mżewqa b'wirja ta' dwal u filmati li rakkuntaw il-mixja tal-ġens Malti. Ir-rock opera Ġensna hija meqjusa bħala l-aqwa xogħol mużikali li qatt ġie kompost f'pajjiżna. Iżda din is-sena din ir-rock opera ser ikollha stil differenti. Il-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali ħarġu bl-idea li flimkien mal-kantanti stabbiliti li ilhom jieħdu sehem f'din ir-rock opera mill-ewwel spettaklu ser jingħaqdu ma' kantanti ġodda. Il-kompożitur ta' dan il-musical, Paul Abela stqar, il minkejja fil-bidu kien jinsab ftit beżan, illum il-ġurnata huwa ċert li r-rock opera ser tintoġob minn kulħadd. Wan jitkellem mal kantanti veterani mill-Rose Mallija u Paul Ġordemajna li iħossuhom ferm onorati li għal darbohra ser jagħtu sem tagħhom f'din ir-rock opera li tista' tiġi meqjusa bħala parti mill-wirt tal-pajjiż. Ġensna kif qalu fil-press conference dejjem toffri sfidi ġodda, in-nies jibqgħu jikkonkorru. Nista' ngħid illi sewwa l-mużika ta' Paolo Abela u l-lirika ta' Ray Mahoney huma xi ħaġa sublimi li inti mingħajr ma trid intrabat magħhom. Sa dan it-tant il-kantanti Ira Loskov flimkien ma' Ivan Grek li kienu taw is-sem tagħhom qabel qalu illi minkejja li fil-passat ma kellhomx l-irwol ewlieni f'Ġensna, din is-sena ser ikunu qed jagħtu interpretazzjoni ikbar u jinsabu ferm sodisfatti. Nħossni onorata, ovvjament li ġejt magħżula biex inkun parti mill-kast, il-kast huwa varjat ħafna, m'għandi rispett kbir lej il-kompożitur u l-awtur ta' din il-rock opera daqshekk sabiħa. Hija biċċa mużika qalbi ħafna, mużikalment hija waħda mill-isbaħ biċċiet li qatt inkitbu lokali. Il-kantanta Mikaela, waħda mill-iżgħar kantanti li ser tieħu sehem għaltinna li minkejja Ġensna ilha 35 sena minn meta saret l-ewwel darba għal daqstant xorta baqa' tiġġor prestiġju kbir. Nisa vera ċitata, vera looking forward, anke fatti li ħanħu sehem ma' sħabi l-oħra mużiċisti, niltaqa' dejjem ma' nies ġodda u dejjem jisek tieħu esperjenza dejjem ikbar. Għall-ewwel darba wkoll 10% tal-qlieħ tal-biljetti ta' din ir-rock opera li se ssir fit-22 ta' Marzu ser jingħataw bħala donazzjoni lill-Community Chest Fund. Ta' kemm il-isel, kemm il-sit, iseħħ matul is-snin.